Ftehim bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Kunsilli Lokali se jfisser 10 miljun euro li se jkunu qed imorru għall-Kunsilli Lokali biex jitwettqu diversi xogħlijiet fil-lokalità li jvarjaw minn dawk ta' manutenzjoni, xogħlijiet ta' emerġenza u anke proġetti ta' spazji pubbliċi. Waqt konferenza li matul attendew ta' sindki u kunsilliera ta' lokalitajiet madwar il-pajjiż tħabbar li se jinħoloq unit ġdid li se jgħaddi talbiet tal-proġetti bid-dipartiment jibqa' responsabbli mill-proġett mill-bidu sa tmiem u għall-kunsill iżda li jiddeċiedi x'tip ta' proġett irid li jsir. L-aħħar huwa li l-proċess jibda jsir b'mod strutturat u effiċjenti kif ukoll simplifikat u ċentralizzat biex bekk jitnaqqas mill-pis amministrattiv minn fuq il-Kunsill Lokali nnifsu li minflok jiffoka fuq il-viżjoni tal-lokalità. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia spjega kif se jinqasmu dawn il-fondi. Fl-aħħar ġimgħat iltqajna ma' ħafna mill-Kunsilli Lokali ta' Malta iddiskutejna flimkien dwar kif ser inkomplu nħadmu dan il-proċess li ser jitlaq propju millum. Il-proċess ser ikun wieħed effiċjenti, wieħed trasparenti u wieħed ekwu mal-pajjiż kollu. F'diskors qabel l-iffirmar il-Prim Ministru Robert Abela fakkar fi proġetti li qed iwasslu għal tkabbir ekonomiku u titjib tal-kwalità tal-ħajja fosthom il-Park għall-Familja f'Taqali. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern irid b'dan il-ftehim tal-lum jgħaddi sinjal kontra il-burokrazija żejda speċjalment fuq proġetti fil-lokalitajiet li ġieli qal li jdumu għaddejjin b'detriment tar-residenti. Kompla jgħid li l-ftehim qed jagħmel enfasi fuq l-aċċessibilità, proġetti favur servizzi għall-anzjani sabiex kemm jista' jkun jibqgħu fil-komunità b'day centers u anke berġa f'kull lokalità u infrastruttura li tiffaċilita il-mobilità. Għalhekk ħeġġeġ lill-kunsilli biex jaħtfu din l-opportunità. Ma' TVM News il-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura Chris Bonnet spjega kif issa l-kunsilli jafu fejn għandhom imorru meta jkollhom xogħlijiet partikolari u jkollhom aċċess dirett bi proċess li jaqbeż dak burokratiku. U qal li lan jibqa' li x-xogħol jkun jixtieq jagħmel il-Kunsill isir b'mod inqas burokratiku u diffikultuż. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli għall Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli qalet li fil-waqt li ħafna jirrikonoxxu li l-Gvern qed joħloq il-ġid u x-xogħol in-nies qed jitolbu wkoll sabiex ikun rispettat l-ambjent li fih jgħixu speċjalment f'żoni aktar densi.